Il-Partit Nazzjonalista huwa il-pont illi għadna biex flimkien nibnu lil Malta li tixriqlna. Sostna dan Mark Anthony Sammut, il-President il-ġdid tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, f'intervista illi saritlu mill-ġurnal Il-Mument fejn matula u appella lil daw kollha ta' rita tajba sabiex jilqgħu l-istedina tal-Partit Nazzjonalista illi fetaħ il-bibien beraħ sabiex isir gvern alternattiv bilan illi pajjiżna jikseb lura s-serjetà, kredibilta u reputazzjoni tajba li tixraqilha. Tlet elementi li sfortunatament il-Gvern Laburista tilefa detriment tal-poplu Malti u Awċi. Wassaħa illi bosta jinsabu mdejqa bil-mod kif il-Gvern preżenti qed jimxi f'dak li għandu x'jaqsam fost oħrajn mal-ambjent, l-arti, l-edukazzjoni u l-infrastruttura. Unsista li huwa jemmen bisħieħ li dawk kollha li huma mxebba bl-arroganza u l-kilba sfaċċata għal poter bil-korruzzjoni u l-abbuż ta' dan il-Gvern għandhom jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista, partit li jinsab kommess sabiex isemma il-leħen ta' dawk li jinsabu mweġġa u wurtati bl-operat ta' dan il-Gvern. Mark Anthony Sammut saħa illi il-Partit Nazzjonalista għaddej minn proċess serju ta' tiġdid, proċess ta' riġenerazzjoni illi jaqqat l-esperjenza mal-entużjażmu ta' żożija. Proċess xprunat il-qudiem mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sabiex il-ġenerazzjoni ġdida tal-partit tkun lesta illi tmexxi l-qudiem lil dan il-pajjiż u insista li daw kollha li jemnu li pajjiżna jixraqlu gvern illi jista' jikseb paġna ġdida għal pajjiżna biex isewwi r-reputazzjoni ta' Malta għandu jimxi spalla ma' spalla mal-Partit Nazzjonalista, id-dar naturali tal-Maltin u l-Awċin. Fil-waqt li rrikonoxxa li l-Partit Nazzjonalista għadda minn żmien diffiċli u insista illi illum huwa aktar maqut u saħaq illi għandna ninsew id-differenzi ta' bejnietna iżda nħarsu b'serjetà lejn dak li għadna biex nagħtu futur aħjar lil pajjiżna għaliex dan huwa l-partit illi kiseb suċċessi kbar għal pajjiżna u li għad għandu x'joffri. Tant Mark Anthony Sammut faħħar lil voluntieri u insista illi il-pilastri tal-Partit Nazzjonalista huma mibnija fuqhom. U għassaħ illi l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna nies ta' talent illi qed jingħaqdu miegħu għaliex jirrikonoxxu illi huwa l-uniku alternattiva l-bidla illi dan il-pajjiż tant għandu bżonn. Mark Anthony Sammut tenna illi dan huwa partit illi jisma' partit b'viżjoni ċara għal ġejjieni ta' uliedna u tal-familji Maltin u Awċin.